L-eks Europarlamentari ħabiba ta' Simon Busuttil Lara Comi kellha l-fuq minn €9 sekwestrati e kif qed taffaċċja akkużi relatati ma' frodi. It-taqsim reati ekonomiċi tal-Pulizija f'Milan fl-Italja wettqu s-sekwestru l-ħamis filgħodu. Skont l-akkuża l-Europarlamentari Taljana flimkien ma' suspettati l-oħra allegatament ħadu fondi mill-Parlament Ewropew billi ddikjaraw li kienu qed jagħmlu xogħol ta' assistenza mal-ħabiba ta' Simon Busuttil. Madankollu dan ix-xogħol qatt ma sar u minflok parti sostanzjali mis-somma kienet tkun mogħtija lil Comi u lil missiera. Comi hija ħabiba sew ta' Simon Busuttil u l-Europarlamentari Nazzjonalisti. Fil-fatt filmat li kienet għamlet lura fl-2017 hija tirreferi għal Simon Busuttil u David Casa bħala l-ħbib tagħha. Votare Simon, votare l'amico Busuttil con l'amico David Casa e con tanti altri siamo assolutamente a vostro supporto e sostegno. Fil-filmati kienet appellat lil Maltin sabiex jivvotaw lil Partit Nazzjonalista immexxi mill-ħabib tagħha Simon Busuttil. Dan hekk kif din kienet tikkritika ħafna lil pajjiżna u għalhekk kienet tgħin lil Busuttil u l-Europarlamentari Nazzjonalisti fl-argumenti tagħhom ta' ħsara kontra pajjiżna. Madankollu s-sena l-oħra hija ġiet arrestata minħabba l-akkużi ta' tixħim u użu ħażin ta' fondi pubbliċi. Fost l-akkużi Comi kienet ġiet akkużata li ta' żieda ta' €3,000 lill-impjegat tagħha bl-arranġament li €2,000 minnhom kellu jgħaddihom lill-Partit Forza Italja. Fil-filmat li fih tidher tirreferi għal Simon Busuttil u David Casa bħala ħbib tagħha hija deret tawgura lill-Partit Nazzjonalista. Forza al Partito Nazionalista.